B'investiment ta' 2,5 miljun fiż-żona industrijali ta' Ħalfar se tinbena binja ġdida għall-uffiċċju għall-irkupru tal-assi. F'dan il-bini fuq 4 solaru b'medda ta' 500 metru kwadru ser jinżammu l-assi li oriġinaw mill-kriminalità fosthom debijiet, xogħol tal-arti, dajjes kif ukoll trailers u vetturi fost oħrajn f'ambjent apposta. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis li qal ukoll kif l-uffiċini għall-irkupri tal-assi ingħata qafas legali iżjed b'saħħtu wara li għadda mill-proċess parlamentari. Saħaq li dan il-proġett huwa xhieda tal-impenn tal-Gvern kontra l-kriminalità organizzata u l-ħasil ta' flus. Għad il-faċilità setejn fl-ewwel ħaġa fit-traċċar, fil-konservar tal-assi u fil-beħ b'suċċess biex dawk il-flus imorru favur iċ-ċittadini tagħna favur il-Gvern u l-Istat Malti, però ċertament dan huwa xhieda ċara illi mhux biss qed nagħmlu rekord tal-liġijiet fil-ġlieda tagħna tal-ħasil tal-flus kontra l-finanzjar tat-terrorizmu, però wkoll il-Gvern qed jinvesti fis-sod bi proġett ta' 2,5 miljuni illi hopefully jkun lest f'daw it-3 snin li ġejjin. Il-perejt responsabbli minn dan il-proġett Mariello Spiteri għal kif dan il-proġett ser joħsib l-affarijiet li ġew sekwestrati waqt li jkunu għaddejn il-proċeduri fil-qorti u qal ukoll kif din il-binja se tkun magħmra b'sigurtà stretta.